Inbeda proċess ta' konsultazzjoni sabiex il-pubbliku jagħti semu fit-tfassil ta' pjan nazzjonali għall-immaniġġjar sostenibbli tal-iskart. Dan jixed l-impenn tal-Gvern li jibqa' viċin in-nies u jisma' qabel ma jgħaddi biex iwettaq. Il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli, l-Ambjent u t-Tibdil fil-Klima Leo Brincat qal li ġie mħejju dokument preliminari li jagħti ħarsa lejn is-sitwazzjoni attwali fil-qasam tal-immaniġġjar tal-iskart bit-tħejjija għall pjan nazzjonali. Dan id-dokument għandu jservi biex jistimula diskussjoni fost daw kollha involuti u biex eventwalment jiġi mfassal il-pjan nazzjonali biex ikun preżentat lill-Kummissjoni Ewropea lejn nofs Diċembru. Il-pjan nazzjonali jrid jaħseb għal politika effettiva fl-immaniġġjar tal-iskart għal perjodu bejn is-sena 2014 u s-sena 2020. Leo Brincat appella lil pubbliku biex jgħaddi l-esperjenzi tiegħu u ma jiddejjaqx ħares lejn esperjenzi pożittivi li taw frott anke f'pajjiżi oħra sabiex nersqu lejn livelli li huma mistennija minna bħala pajjiż. Ikonna pjan dwar l-immaniġġjar tal-iskart li jkun verament sostenibbli għal benefiċċju tal-pajjiż, għal benefiċċju tas-settur innifsu, ma fl-aħħar mill-aħħar għal benefiċċju taċ-ċittadini infushom u anke tas-saħħa ambjentali wkoll tagħhom u anke ta' butom. Huwa stmat li sas-sena 2020 fl-Ewropa se nkunu qed niġġeneraw 45% iktar skart milli konna qed niġġeneraw fl-1995. Għaldaqstant l-Unjoni Ewropea qiegħda timmira għal tnaqqis tal-iskart ġenerat, użu aħjar ta' riżorsi kif ukoll bidli tal-konsum iktar sostenibbli. Sa dan it-tant, studju għall-Kummissjoni Ambjentali tal-Unjoni Ewropea bassar li kemm il-darba tiġi fis-seħħ l-implementazzjoni tal-leġiżlazzjoni tal-immaniġġjar tal-iskart, sas-sena 2020 jiġu frankati madwar 72 miljun euro u jinħolqu iktar minn 400,000 impjieg.